Jannaru għazmin il-sales, imma ftit għan sales fal dak il-sip għant Oxford House tal-imriħel. Issu għal aħjar żmien li tixtri Bosch Appliances bl-aħjar offerti. Ħudin l-opportunità biex takwista appliances bl-aħjar teknoloġija fit-tnaqqis tal-konsum. L-aqwa kwalità u servizz eċċellenti b'5 snin garanzija. Minn għant Oxford House tista' wkoll tagħżel il-kċina, kamra tas-sodda jew living room minn selezzjoni ta' modelli li għadhom kif jaslu. Gawdi mill-aħjar prezzijiet u offerti speċjali bħal Bosch Domestic Appliances b'xejn ma' kull kċina nobilja u ħafna aktar. Oxford House, l-imriħel, miftuħin il-ġurnata kolla. Viva, viva l-Karnival! Mekka Enterprises ta' San Pawl il-Bahar, aġenti tal-akbara ta' kostumi ta' trabi, tfal u kbar. Il-kostumi inkludu Barney, Winnie the Pooh, Spider-Man 2, Batman, Power Rangers, Barbie, Disney Princess, Cinderella u l-clowns ma' jonsux. Make-up teatrali, maskli, parrokki, people u l-akbar għazla ta' accessori. Għandhom għazla ta' kostumi tal-kbar għal-kiri. Miftuħin mit-2 sal-ħadd. 21-573-278. Mekka Enterprises, l-akbar għazla bl-aqwa prezzijiet. Wasalt biex tixtri karozza second hand? Ejja Sant Rej Auto Dealer ta' Mdina Road ħaż-Żebbuġ u gawdi minn esperjenza professjonali. Sant Rej Auto Dealer aħna gburin bil-fatt li nġibu minn barra biex karozzi ta' kwalità. Tantu hekk, li ntuksa sentej garanzija. Nofrulek ukoll skema ta' depożitu baxx u pagamenti diretti fix-xahar. Idħol fuq www.rejautodealer.com jew ċempel fuq 21 46 33 31. Jew 77 93 77 33. Nilqawkom għal Bargain Television. L-aħjar offerti minn dejjem sibtuhom f'The Bargain Magazine. Fuq il-website ta' The Bargain Magazine u fuq il-paġna tal-Facebook ta' The Bargain Magazine. U issa ssibuhom ukoll fuq Bargain Television. L-aħjar servizzi, l-isbaħ prodotti u l-aqwa offerti kuljum fuq ITV. Everybody loves the bargain. Everybody loves Bargain Television. Il-VO4 Home u prodott rivoluzzjonarju u jgħinek tnaqqas il-kontijiet tad-dawl billi jnaqqaslek il-voltaġġ li ma jkollokx bżonn. Il-VO4 Home u l-uniku prodott energy saving li hawn fis-suq li hu ttestjat b'mod indipendenti mill-Malta University Consulting Services. Il-VO4 Home jiswa 799 euro u jinxtara minn CD Power Saving Company Limited li qegħdin fil-Fugitec Center ta' ħall-Qormi. Ċempli l-om bxejn fuq Freephone 800-74-906. Driller Cordless, professjonali ta' ditta Stanley, jiġi bċak ta' 13 mm, għandu żewġ veloċitajiet ta' drilling, jiġi bżewġ batteriji ta' 18 volt u jagħtu 1.5 ampere hours. Press li huma ta' lithium jagħtu ħafna iktar vantaġġi fuq il-batteriji komuni li jużaw id-driller oħrajn. Jiżen biss 1.8 kg. U jġib toolbox heavy duty tal-Stanley. Jiswa 398 euro. Ċempel l-idea Workmate fuq 2123-1260. Main bedroom fashion, bi gwarda robba terba bibin, u żewġ mirja, sodda king size, żewġ komodini, gradenza bil-kxaxin, u mera għal-mal gradenza. Il-bezzles, il-saqqu, il-delivery u l-armar mhumiex inklużi. Il-prezzu biss 699 euro. Ċempel l-immaġine kaza fuq 2 4 3 5 3 9. Setta ħames bula tal-inxir li nfettħu meta jkollok bżonnhom u mbagħad jerġgħu jitkebbu puliti waħedhom. Bejniethom iżidu 60 pitt ta' spazju fejn tnixxef. Faċli biex twaħħalhom u jiġu bil-mounting template. Perfetti għal ġol kċina, kamra tal-banju, gallarija jew garax. Jiswew biss 8 euro u 95 centesimu. Ċempel il-JB Stores fuq 2331-4301. Setta 3 biċċi ta' mara għal min iħobb l-istil rustiku. Għandek gwardarobba, gradenza bil-kxaxen u nightstand. Maħdumin b'sena mill-injam tal-pajn.
u għandhom dera autentika. Kollha flimkien jiswew biss 390 euro. Ċempel lil-World Bargains fuq 2842-0226. Mingħand l-esperti ta' Bulkheads ta' kull tip ta' suffert li jinħadmu b'mod professjonali, dan il-ġipsum flat ceiling għal prezz ta' 27 euro bil-VAT inkluż. Tingħata pjanta lill-klijent biex ikun jista' jara minn qabel kif ikun se jiġi l-prodott finali. L-ixkatlar isir bil-vacuum. Ċempel lill-AGF Turnkey Contractors fuq 9945-0232. Servizz ta' kisi għal prezz ta' 4 euro kull metru kwadru. Jingħataw tliet passati, tnejn raffi u waħda fina, sakemm ix-xogħol jiġi lest taż-żebgħa. Ċempel lill-Aħmed Għalì fuq 79252662. Mis pulita li tiġi f'diversi kuluri. Maħduma apposta għal persuni ta' size kbir u titla sa' 6XL. Tiswa biss 13 euro u 50 centesimu. Ċempelli l-Biggerman ta' żejtun fuq 2730-2750. Bejn id-9 ta' filgħodu u n-nofsija u bejn l-4 u s-7 ta' filgħaxija. Sinjuri, qegħdin issegwu Bargain Television. Fejn l-aħjar offerti li dejjem issibuhom f'The Bargain Magazine issa qed jaslulkom ukoll fuq it-televiżjoni kuljum. U meta ċempu biex tornaw, għajdulhom rajnikom fuq Bargain Television. Jekk għandek bżonn kex reġister għan-negozju tiegħek, l-għażla hija waħda, Quarion mingħand Alpha Company Limited. Cash Register maħdum għal-Ġermanja bi prezz speċjali ta' 350 euro biss, garanzija ta' sentej. Ċempel issa fuq 21-480-486 fejn issib nies professjonali lesti biex jgħinuk. Ibda s-sena bl-aħjar mod għal saħtek ma' ġonx wieqaf ta' Bodies in Motion. Ejja u konsultazzjoni b'xejn iżda li għandha valur ta' 50 euro. U tgħallem ukoll kif tista' tneħħi xi piż żejjed. Dan il-programm hu pruvat b'suċċess minn aktar minn 12,000 ruħ fil-Kanada, l-Amerika u issa anke f'Malta. Ċempel il-Bodies in Motion fuq 21-422-422. Kamra ta' sodda karina, disin kontemporanju u maħduma lokalment għal livelloli ta' kwalità. Fil-prezz ta' din il-kamra ta' sodda hemm inkluż is-sodda, żewġ komodini, gradenza, gwardaroba ta' sitt bibien, kif ukoll aċċessorji, bħal sistema soft close għal kumdità tiegħek. Kollox għal prezz ta' 791 euro. Ċempel il-Construct Furniture fuq 21-22-06-10. Trattament biex tirranġa l-marki tal-ġrieħi u feriti. Użat ħafna mill-aħjar kirurgi plastiċi għal-marki ta' wara l-operazzjonijiet. Leżjonijiet, keloids u scratch marks. Jiswa biss 18 euro u 20 centesimu. Ċempel il-CMS Bella fuq 21-64-78 u staqsi għall-Iskar Repair by Regima. Għandek xterfa? Għandek bżon tiżbarazza? Trid tibni store?
Elektriċ kafe fal washroom, il-Galvanized Storage Shelving minn CRC Limited, imamura l-Italja u tiġi b'5 snin garanzija l-għolli tal-iċ kafe f'tista tqasmu kif trid. Twila 198 cm, wisa 127 cm u fonda 40 cm. Il-prezz ta' 76 euro u 70 centesimi inkludi wkoll il-delivery u l-installation. Ċempel il CRC Limited fuq 2141-9400. Ħadit ta' tarax mamul minn ħadit ton tal-10 mm għad-disin. Witch tal-40 mm u frame mamul minn ħadit ta' 30 mm bit 8 mm. Jiġi sprejjat b'epoxy undercoat, top coat u finishing bil-kulur li jkun jixtieq il-klient. Jiswa 199 euro kull metru. Ċempel il-Dragonforge fuq 2141-5200. Għal-prezz eċċezzjonali ta' 150 euro, Essence Hair and Beauty Center qed joffru BMI test biex tkun taf il-percentaġġ tax-xaħam tiegħek u kif qed jaħdem il-metabolizmu. Tieħu wkoll pjanta dieta ġimgħa b'ġimgħa u 10 trattamenti biex tirqaq li jaħdmulek fuq il-partijiet fejn għandek bżonn tnaqqas. Jaħdmu wkoll fuq firming u toning, itejbulek iċ-ċirkolazzjoni tad-demm u t-texture tal-ġilda. Ikissru wkoll iċ-ċellulite. Ċempel l-Essence Hair and Beauty Center fuq 2787-9665. Tixtieq vaganza tal-ħon? Trid tmur fuq kruż favolus fil-Mediterran? Golden Travel Club li għandhom kruż kull xahar minn Mejju sa Ottubru issa qed joffru prezz speċjali li jinkludi return flight, transfers kollha, lejl fruma, it-taxxi u t-tips u kruż ta' ġimgħa full board. Sifer bejn l-14 u l-21 ta' Mejju u żur Ruma, Messina, Ateni, Kreta u t-Turkija għal 899 euro biss f'kamra Twin ċempel lill-Fantasy Tours fuq 2010-1112. Sinjuri, qegħdin segwu Bargain Television fejn l-aħjar offerti li dejjem isibuhom f'The Bargain Magazine issa qed jaslulkom ukoll fuq it-televiżjoni kuljum. U meta ċempu biex tordnaw, għajdulhom rajnikom fuq Bargain Television. Refrigerated Display Cabinet ideali biex wieħed iqiegħed il-kejkijiet, sandwiches u drinks fejn jidru. Refrigerazzjoni bil-ventilazzjoni li tiġi wkoll defrosting automatiku u evaporazzjoni elettrika tal-ilma. Tiġi fatta kuluri, tiswa 2400 euro. Ċempel il-Frizol fuq 2180-6866. Żur il-Gala Butcher fil-Gala Supermarket ta' Ġbiex li huma magħrufa għall-kwalità tal-laħam u prezzijiet mill-aqwa. U gawdi mill-offerta inkredibbli għal Diċembru fuq kapuljat frisk u dejf taċ-ċanga. Jiswa biss 4.75 euro kull kilo. U waslulek b'xejn f'Malta kollha. Ċempel il-Gala Butcher fuq 9-4-9-2-4-2-8. Sodda vera prattika u sabiħa. Din it-tip ta' sodda tagħtik il-possibilità biex terfa' ħafna affarijiet fiha. Kwalità tajba bi prezz li jintlaħaq minn kulħadd. Il-prezz ta' 435 euro jinkludi d-delivery u l-armar. Ċempel il-Granny Smith fuq 2141-8984. Dehumidifier Compact jifrankalek id-dawl għax għandu Energy Rating Class A. Jiġi b'garanzija ta' 4 snin. Jiswa biss 125 euro. ċempel il-K&K Company Limited fuq 2141
seba' 902. The Slimming Club by Marion Mizzi li joffri programmi ta' kull ġimgħa biex tirqa'. Bħalissa għandu offerta għax-xahar ta' Jannar, pakketta seba' Slimming Sessions għal prezz ta' 120 euro biss. Ifranka l-flus u neħħi l-piżejjed tal-miliet. Ċempel lil The Slimming Club by Marion Mizzi fuq 2 3 7 0208. Letterbox ġoma ta' kwalità għolja magħmula fl-Ispanja. Tiflaħ għal kull tip ta' temp, għandha disin modern u ma tieħux ħafna spazju. Tiswa biss 20 euro u bħalissa qiegħda in stock. Ċempel il-Malti Trade ta' Żebbuġ fuq 2 1 4 6 0 1 9 5. Mejda magħmula minn rubber wood solid u li tista' tinfetaħ biex tikkomodat minn persuni. Tiġi b'siġġiet ittapezzati li jistgħu wkoll jinxtraw separatament. Komda x'tieħu ftit spazju fl-użu ta' kuljum, però xorta tik flessibilità meta jkollok in-nies id-dar. Kollox jiswa 595 euro. Ċempel l-Orjenta fuq 2 1 4 1 9 8 7 2. Toġbok la Mara Klassika? Pets Classics qed joffrulek su fan reproduction indurato tal-ifjen kwalità. Fih tliet biċċiet u jiġi miksi bid-damask aħmar għalkemm tista' tagħżel kuluri oħra. Jiġi wkoll b'mejda bl-irħam. Is-set kollu jiswa 1300 euro. Ċempel il-Pets Classics fuq 9 9 4 4 3 5 3 4. Sinjuri, qegħdin segu Bargain Television fejn l-aħjar offerti li dejjem isibuhom f'The Bargain Magazine issa qed jaslulkom ukoll fuq it-televiżjoni kuljum. U meta ċempu biex tordnaw, għajdulhom rajnikom fuq Bargain Television. BMW 335D M Sport bis-sunroof bajda. Wieħed mill-iktar kuluri mfittxija bħalissa. 284 brake horsepower. Waħda mill-iktar magni diesel b'saħħithom u li jiġru fid-dinja. Mili ġenwini biċ-ċertifikat tal-JFIC u kondizzjoni impeccabbli. Sentejn garanzija fuq il-magna u l-gearbox. Min jixtriha cash u jsemmi dan ir-riklam jingħata skont ta' 10% u b'hekk joħodha għal prezz fantastiku ta' 35,000 euro. Ċempel il-PC Motors fuq 7942 6042. Dan hu Body Composition Monitor. Apparti l-pieces għad dan il-miżin jindikalek ukoll ammont żejjed ta' xi ħam fil-ġisem, għalhekk jgħinek iżżomm bilanċ għall-ħajja aħjar u b'saħħitha. Ideali għall-familja kollha, miżin uniku li jiswa biss 70 euro. Ċempel il-Portelli Weighing Systems fuq 2 1 4 5 9 7 3 5. Brixme.com i website li fija tistgħu ssibu offerti u discounts tal-ġen. Issibu restaurants, spas, beauty salons, electronics, ikollu xorb, gyms, vaganzi, discounts li jaslu sa 90%. Offerti ġodda jizdidu kuljum. Kull offerta ddum ftit żmien, għalhekk ħaffef qabel tispiċċa. Ikteb lil hello@brixme.com. Il-water heater ġdid tal-Elko Titan għandu l-kontroll tat-temperatura fuq barra, b'hekk tgawdi l-ilma sħun kif trid u f'kull staġun.
tifranka wkoll 50% tal-enerġija għandek 5 snin garanzija u l-prezz bħalissa 840 euro minn flok 155. Ċempeller Scorpion Hardware Store tal-imrieħel fuq 7940-5443. Sika Electroplating joffru s-servis ta' tindif ta' ram maħmar u isfar b'tali mod li r-ram jibqa' jleq. Dan il-pot ta' 30 cm li qed jidher tnaddaf, ġib polixjat u miksi blocker speċjali biex jibqa' jleq għal prezz ta' 35 euro biss. Ċempel il-Sika Electroplating issa fuq 21-447-000. Ktib ġdid fuq il-Perit Dumin Kumintov. B'daħla ta' Dr. Sandro Kembri Adami, li kien l-iżgħar deputat laburista meta l-Perit Dumin Kumintov kien lixjaħ wieħed. Dan il-ktieb li jitratta dwar il-ħajja tal-iġgan tal-politika Maltija Dumin Kumintov hija jagħmel ġustizzja mal-istorja. Studja lill-Perit, ivvalorizzah u kritikah fejn hemm bżonn. Ixtri l-kopja tiegħek għal prezz ta' 60 euro. Ċempel lill-SFL Publications fuq 98112424. Venetian Blind tal-injam, daqs ta' metru b'metru, magħmula minn basewood solidu u tista' tagħżel minn 16 kulur differenti. Tista' tiġi kemm bil-leather cord jew bil-leather tape wiesa fi 13 kulur differenti. Il-prezzu ta' 100 euro biss. Ċempel lill-Sunlock Window Blinds fuq 21-22-9083. Trattament li għajnek tikseb il-figura li dejjem xtaqt. Trattament li għajnek naqqas miċ-ċelluliti u tittonifika l-ġilda tiegħek għal prezz ta' 150 euro biss. Inti ser ikollok 3 sessjonijiet dermosono, 3 sessjonijiet extra smooth kif ukoll madreb. Garanzija ta' dera aktar pulita. Ċempel il-Dermacare Clinic fuq 21-23-9779. Sinjuri, edin segu Bargain Television. Fejn l-aħjar offerti li dejjem isibuhom f'The Bargain Magazine, issa qed jaslulkom ukoll fuq it-televiżjoni kuljum. U meta ċempu biex tordnaw, għajdulhom rajnikom fuq Bargain Television. Solar Water Heater minn Titan International. Dan il-modell jiġi b'tank ta' 190 litru, ideali għal familja ta' 2 jew 3 min nies. Jiswa 1300 euro li minnhom jistgħu jitnaqsu 400 euro rebate mill-MRA. Ċempel il-Titan International fuq 21-34-1697. Television LG LED Full HD u 3D tal-55 pulsir. Juri stampa sħiħa 1920x1080. Għandu l-funzjonalità ta' Smart TV, MCI 400Hz, Wi-Fi ready u konverżjoni minn 2D għal 3D. Jiġi berba HDMI inputs, SCART input, RCA input, 3 USB inputs, Fiber Optic output, LAN port, DVB-T tuner u CAM slot. Tiħu kol 4 nuċċalijiet Passive 3D, jiswa 1399 euro. Ċempel il-Top Choice fuq 21-22-9898. Gwarda robba bi 3 bibin u 2 tikxaxen, prattika, konvenjenti u pulita. Ideali għall-isper bedroom, postijiet tal-kiri u postijiet tal-villeġġatura. Għal kull min jixtieq gwarda robba tajba u bi ftit flus. Tiswa biss 140 euro. Ċempel il-World Bargains fuq 2-42-02-96.
Magna mill-Awstrija prattika biex tqatta' kull tip ta' ħaxix fi ftit ħin bħall-basal u tevi taħruq f'għajnejk. Faċli ħafna biex tuża' għax kull ma trid tagħmel li tafas buttuna waħda. Faċli wkoll biex naddafa. Tiswa biss 9.75 €. Ċempilli l-jal Home and Electronics fuq 2741-9550. Il-VO4 Home u prodott rivoluzzjonarju u jien itnaqqas il-kontijiet tad-dawl billi naqqaslek il-voltaġġ li ma jkollokx bżonn. Il-VO4 Home u l-uniku prodott energy saving li hawn fis-suq li hu ttestjat b'mod indipendenti mill-Malta University Consulting Services. Il-VO4 Home jiswa 799 € u jinxtara minn CD Power Saving Company Limited li qegħdin fil-Fuji Tech Center taħal Ormi. Ċemplilhom xejn fuq Freephone 800-74-906. Driller Body Heavy Duty ta' Ditta Stanley. Jiġi bċak ta' 13 mm u wire ta' 4 m. Għandu veloċità ta' drilling variabli u saħħa ta' 750 W. Jiġi toolbox heavy duty ta' Stanley. Jiswa 149 €. Ċempel l-Idea Workmate fuq 2123-1260. Tamra ta' sodda Fashion Long. Tiġi bi gwarda robba ta' sidbi bin glossy. Sodda King Size bil-Hydraulic Storage. Żewġ komodini. U gradenza bil-kxaxa numera. Il-prezzu biss ta' 1239 €. Issa u d-delivery u l-armar mhumiex inklużi. Ċempel l-immaġine każa fuq 2144-3539. Pultruna u banketta komdi, miksin b'ġilda artifiċjali u jiġu b'kuluri kannella jew iswed. Faċli ħafna biex naddafhom. Il-pultruna fija 78 cm, b'1 cm għal 75 cm u l-banketta fija 35 cm b'35 għal 40 cm. Il-prezzu ta' 125 € biss. Ċempel il-JB Stores fuq 2331-4301. Sinjuri, għadkom kif segwejtu Bargain Television. L-aħjar offerti li jġibilkom The Bargain Magazine kull xar, issa kull jum fuq il-televizjoni u koll. Jekk rajtu xi ħaġa li oġbitkom, iddu mhux biex iċċemplu. U meta taqbdu għajdulhom, rajnikom fuq Bargain Television. Saħħa! Jannar huwa żmien is-sales, imma ftit hawn sales fal dak li ssib għand Oxford House tal-imrieħel. Issu huwa l-aħjar żmien li tixtri Bosch Appliances bl-aħjar offerti. Ħudin l-opportunità biex takwista appliances bl-aħjar teknoloġija fit-tnaqqis tal-konsum. L-aqwa kwalità u servizz eċċellenti b'5 snin garanzija. Mingħand Oxford House tista' wkoll tagħżel il-kċina, kamra tas-sodda jew living room minn selezzjoni ta' modelli li għadhom kif jaslu. Gawdi mill-aħjar prezzijiet u offerti speċjali bħal Bosch Domestic Appliances b'xejn ma' kull kċina nobilja u ħafna aktar. Oxford House, l-imriħel, miftuħin il-ġurnata kolla. Viva, viva l-karnival! Mekka Enterprises ta' San Pawl il-Bahar, aġenti tal-akbar għażla ta' kostumi ta' trabi, tfal u kbar. Il-kostumi inkludu Barney, Winnie the Pooh, Spider-Man 2, Batman, Power Rangers, Barbie, Disney Princess, Cinderella u l-clowns ma' jonsux. Make-up teatrali, maskli, parrokki, people u l-akbar għażla ta' accessori. Għandhom għażla ta' kostumi tal-kbar għal-kiri. Miftuħin mit-tnejn sal-ħadd. 21-573-278. Mekka Enterprises, l-akbar għażla bl-aqwa prezzijiet. Wasalt biex tixri korozza second hand? Ejja Santrej Auto Dealer ta' Mdina Road ħaż-Żebbuġ u gawdi minn esperjenza professjonali. Santrej Auto Dealer aħna gburin bil-fatt li nġibu minn barra biss korozzi ta' kwalità.
Tantu ek, l-intuksa sen tej garanzija. Nofrulek ukoll skema ta' deposito baxx u pagamenti diretti fix-xahar. Idħol fuq www.rayautodealer.com jew ċempel fuq 2 1 4 6 3 3 3 1 jew 7 7 9 3 7 7 3 3.